Id-domanda l-ħut f'pajjiżna dejjem qed tikber, forsi minħabba l-għajta u l-għarfien dwar dieta bilanċjata u sana. Jidher però li l-bejjija mhux qed ilaħqu ma' din id-domanda. Din l-osservazzjoni ta' Mary Zara li l-ħadd filgħodu kienet qed tbih il-ħut fil-festa ħut imtella fiż-Żurrieq. Iż-żarrieda qegħdin joqsu, però id-domanda qed tikber għax daħal fid-dieta. Daħal fid-dieta tagħna l-Maltin il-ħut u qed hawn domanda kbira lih il-ħut. Madankollu Joe D'Amato, sajjied sa minn ta' żera għalinna x'qed iwassal biex is-sajjieda dejjem joqsu meta għandek żieda fid-domanda. Illum ħafna żgħażagħ ma baqgħux jaħdmu fuq il-baħar għax fih ħafna xogħol. Tittaħdem billi u binar fuq il-baħar. Allura issa ma għadhomx bħalma kienu qabel imorru jaħdmu l-art. Xhieda ta' din id-domanda kien is-suċċess ta' din l-attività li għalija konkorrew diversi persuni. Beħ kien tajjeb ħafna. Illum rekord, qas nistgħu ngħidu ma waqafniex minuta. Fost il-ħut l-aktar popolari f'din l-attività u fir-rebbija huwa t-ton li jintuża l-diversi riċetti. Għandek ma fiex xewka, ġifieri, issir ħin malaj, ġifieri 6 minutes kollox, 7 minutes, 3 minutes on both side u lesta ġifieri, qed tifhem dik li għandha u plus jekk it-tomma tajba minn qed titlef xejn minnha. Minkejja li s-sajjieda professjonali naqsu illum il-ġurnata żdiedu dawk id-dilettanti li jieħdu s-sajt bħala delizzju rilassanti. Skont ix-xogħol tal-baħar għax hemm ħafna affarijiet tal-baħar konzijiet, parit, nassi, skont xi tmur bin-nassi għal fuq imwat u bil-parit taqbad skorfon, trill, vopi minn kollox. L-attività ta' festa ħut ittellet mill-Kunsill Lokali taż-Żurrieq bil-kollaborazzjoni tas-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali u s-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja, Sajt u Drittijiet tal-Annimali.